F'konferenza tal-aħbarijiet il-kap tal-Oppożizzjoni reġa' għamel numru ta' allegazzjonijiet fil-konfront tal-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru. Tant li l-Ministru Konrad Mizzi qal mill-ewwel li se jkun qiegħed jieħu passi legali fil-konfront tiegħu dan wara li xkembri diġà għamel dan. Fil-waqt li għamel numru ta' allegazzjonijiet il-kap tal-Oppożizzjoni ma weġibx b'mod dirett il-mistoqsija sempliċi jekk hemmx provi ta' korruzzjoni. Dan anke jekk protesti kontra l-korruzzjoni għamel għal waħda tnejn. Dr. Bużuttir, weġibni jew le qed tgħid korruzzjoni. Skużani, għaliex qed titkellem magħha u Weġibni ftit iva jew le edukazzjoni. qed tgħid hemm korruzzjoni, m'intix tweġibni għal kull Din mistoqsija it-tip li ta' għamilt. nuqqas ta' edukazzjoni hija M'intix wkoll twieġibni parti għal kull mir-raġuni mistoqsija għalfejn li il-partit tiegħek qiegħed Qed fl-istat tgħid li hemm qiegħed fiha. korruzzjoni, iva Tista' jew tibqa' le. sejra hekk imma Iva jew le, ma taħrab naħsibx li li hija twieġeb, ma naħsibx iva li jew hija le. edukazzjoni fil-konfront tal-kollegi tiegħek. F'kummenti mill-Libanu, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li segwa l-aħħar rapport u fil-waqt li nnota l-irtirata ta' Busuttil reġa' tenna li se jibqa' janalizza l-fatti. Kap tal-Oppożizzjoni l-lejl għamel pass lura. Qal li għandu suspetti, insafenna finsa l-ġimgħa l-oħra qed jgħid illi hemm korruzzjoni, ninnota li l-kap tal-Oppożizzjoni għamel pass lura. Jiena għalhekk ma noqgħodx fuq dak li jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni, imma noqgħod fuq il-fatti u noqgħod fuq l-affarijiet l-informazzjoni li ħarġet, dik l-informazzjoni qed nagħti każa, qed neżamina, kif qed neżamina il-tweġibiet illi ħarġu li huwa żgur huwa li dan il-pajjiż ħajkompli miexi l qudiem. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal ukoll illi qed jinkwieta dak li qed jaħsebu li huwa l-inċertezza li hemm fil-pajjiż. Jien ngħidlu waħda l-kap tal-Oppożizzjoni li kieku rid jaqta' ras l-inċertezza kien jaċċetta l-proposta tagħna illi niddiskutu l-mozzjoni tiegħu nhar il-ġimgħa stess. Ħalli il-Parlament l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż jagħti l-verdett tiegħu. Minflok il-kap tal-Oppożizzjoni li tikompli jittratteni ma ġara xejn, ħanitkellmu nhar it-tnejn, ħanitkellmu għal 13 il-sija sħaħ biex nagħtu iċ-ċans kollu illi hemm biex kulħadd jgħid tiegħu. Nhar it-tnejn imma il-Gvern ħajoħroġ b'saħħtu